Il-ħadd filgħodu waqt dialogu organizzat mill-Partit Nazzjonalista f'Ħalbalzan, John Ebeyer, Senior Lecturer fl-Università ta' Malta, enfasizza l-bżonn urġenti li jsir investiment sostanzjali fit-trasport pubbliku f'Malta. John Ebeyer spjega kif it-trasport pubbliku attwali mhuwiex ta' kwalità biżżejjed biex jilqa' l-ħtiġijiet ta' kuljum tar-residenti u dan iwassal għal traffiku, frustrazzjoni u telf ta' ħin sinifikanti flimkien ma' livelli għoljin ta' tniġġis li jaffettwaw il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u għawċin. Huwa tenna li s-sitwazzjoni preżenti fejn ħafna nies huma obbligati jiddependu fuq il-karozza privata minħabba nuqqas ta' fiduċja fis-sistema ta' trasport pubbliku mhix sostenibbli. Kompla li mhux biss qed jagħmel ħsara lill-ambjent permezz ta' emissjonijiet għoljin ta' karbonju, imma wkoll jżid l-istress speċjalment fuq iż-żgħażagħ li jsibu ruhom taħt pressjoni biex jixtru karozza. Malta hija l-bogħod ħafna milli jkollha trasport pubbliku li taqdi l-ħtiġijiet tal-lum. Fix-short term tajjeb li jkun hemm titjib fis-sistema tal-buses bħal rotot ġodda, iktar frekwenti u bus shelters kif suppost. Imma l-qabża fil-kwalità li neħtieġu huwa investiment qawwi f'netwerk ta' trams. Dawn iġorru ħafna iktar nies minn karozzi tal-linja u huma inqas sussettibbli għad-dewmien kaġunat mit-traffiku. Ebeyer spjega kif pajjiżi oħra li adottaw sistemi avvanzati bħal trams u transport pubbliku effiċjenti joffru modelli jista' jkun eżempju għal Malta. It-twettiq ta' żona pedonali teħtieġ trasport pubbliku effiċjenti. Ma tistax tirristrinġi aċċess għaċ-ċentru jekk ma jkunx hemm alternattiva li hija vijabbli. Dan fil-waqt li Beppe Muscat, accountant u rappreżentant ta' Chamber of SMEs, enfasizza li rwol essenzjali tan negozji żgħar u medji fl-ekonomija Maltija u l-ħtieġa li dawn ma jiġu mwarba xejn. Huwa spjega li l-proposta ta' tnaqqis fl-income tax għan-negozji li kienet ippreżentata snin ilu għadha waħda mill-proposti ewlenin ta' Chamber. Muscat irrefera għall-aħħar sħariġ tal-SMEs Barometer li wera b'mod ċar li fost l-akbar sfidi tan-negozji hemm ukoll il-kompetizzjoni inġusta u d-diffikultajiet li ġib magħha. Huwa jemmen li din il-proposta tista' tkun għodda effettiva biex tinċentiva l-investiment u tnaqqas il-pressjoni fuq in-negozji lokali li għalihom ħafna drabi l-ekonomija nazzjonali tiddependi. Muscat irrimarka li n-negozji żgħar f'Malta li ħafna minnhom huma ġenwini u ma jgawdux minn direct orders jew tenders għandhom irwol kruċjali fl-ekonomija u fis-soċjetà. Huwa enfasizza kif is-suċċess jew il-falliment ta' dawn l-intrapriżi għandu impatt dirett fuq il-ħajja tal-ħaddiema u tal-familji tagħhom peress li jipprovdu prodotti u servizzi essenzjali li jsostnu lill-komunità. Il-maġġoranza assoluta tan-negozji Maltin huma negozji u negozjanti ġenwini illi jirriskjaw dak kollu li hu tagħhom u tal-familji tagħhom li jiċċaħdu mill-familji tagħhom li jimpjegaw ħafna nies illi jinvestu fil-ħaddiema tagħhom illi jimpurtom mill-ħaddiema tagħhom illi bil-prodotti u s-servizzi tagħhom qed jaqdu rwol importanti fis-soċjetà illi bir-riski li jieħdu l-investimenti li jagħmlu bl-innovazzjoni, bil-kreattività qegħdin isolvu problemi fis-soċjetà tagħna u allura nagħlaqgħu il-messaġġ tagħna bħala Chamber huwa illi lin-negozju ma ninsewx, lin-negozju ma nwarbuhx għax fl-aħħar mill-aħħar jekk ibati n-negozju ħajbatu l-ħaddiema tagħna u l-familji tagħhom. Fit-tmiem id-diskors tiegħu Muscat reġa' nfasizza l-importanza li n-negozji ma ninsewhomx u sostna li dawn huma pilastru fundamentali tal-ekonomija Maltija.